Hekk kif fil-jum tal-ġimgħa se ssir l-elezzjoni tal-Kunsill tal-Istudenti Junior College lejliet seħħew avvenimenti xejn sbieħ. Dan wara li attivista tal-Għaqda Studenti Demokristjani Maltin aggrediet membru tal-Pals. Billi dan l-aġir kien biżżejjed kundannabbli fih innifsu, il-ġenituri tal-istess studenta daħlu fl-uffiċċju tal-Pals u apparti li jagħmlu ħsarat fl-imwejjed ċartu bener bil-logo tal-Pals. Minħabba din is-sensiela sħiħa ta' avvenimenti negattivi, ġiet imsejħa konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha Matthew Zerafa, il-President tal-Pals, spjega kif it-tlieta filgħodu il-kanvas li qed jintuża biex jippromovi l-kandidati li qed jikkontestaw f'isem il-Pals instab imċarrat. Is-Segretarju Ġenerali tal-istess Għaqda, Chris Vella, qal li l-Pulizija ġiet infurmata immedjatament b'dak kollu li seħħ. Huwa żied jgħid li bħala Għaqda il-Pals tikkundanna dan l-aġir, iżda min-naħa tagħha ma tista' tagħmel xejn għal li tħalli f'idejn il-Pulizija. Il-membri tal-Pals li se jkunu qed jikkontestaw l-elezzjoni tal-ġimgħa huma Owen Grech, Michela Borg, Gabriel Ħażuri, Wayne Sammut, Bierhoff Pisani, Alexia Camilleri u Wayne Zarb.